Il-Partit Laburista għandu l-kredenzjali kollha biex jimexxi lil Malta. Iddikjara dan id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef f'intervista li kellu fuq One Radio fejn hawnhekk huwa tkellem dwar il-kredibilità u l-kompetenza tal-Partit Laburista. Daniel Mikallef għal kif mill-analiżi tal-viżjonijiet li ż-żewġ partiti ewlenin poġġew quddiem l-elettorat Malti joħroġ biċ-ċar kif min-naħa għandek il-Partit Laburista li għandu pjan ċar u ambizzjuż għal dan il-pajjiż u min-naħa l-oħra mill-partit ta' Bernard Grech li huwa negattiv u ankrat fil-passat. F'messaġġ pożittiv il-Perit Mikallef għal kif mal-Partit Laburista taffenijiet. Naħseb fuq dik il-poplu Malti għawġi anka minnet isegwina u s-sibt ħajvota partiti oħrajn, tajjeb, u nuħu gost li jkollna nies bħal dawk li jsegwuna, jafu deep down li fuq hekk qed ngħidu l-verità. Għaliex dak li nwedu nwettquh u magħna bħala partit ta' fejqiegħed. Fl-intervista Daniel Mikallef semma l-investiment massiċ li Gvern Laburista għamel fil-pensjonanti kollha Maltin u Awċin, anke meta raw żieda fil-pensjoni tagħhom sena wara sena u hekk se jibqa' jiġri jekk il-Partit Laburista jingħata fiduċja. Il-Perit Mikallef għal kif kull proposta li warajhom hemm ħsieb kbir u l-involviment ta' mijiet ta' persuni se tagħmel differenza pożittiva f'ħajjet in-nies. It-tfal ukoll huma fiċ-ċentru ta' tfassil f'dan il-manifest hekk kif fi kliem Mikallef dawn huma l-futur ta' dan il-pajjiż. Fuq One Radio huwa tkellem ukoll dwar ir-ruħ soċjali tal-Partit Laburista u kif l-aktar nies li għandhom bżonn għajnuna f'dan il-pajjiż se jibqgħu isibu dejjem lid ta' għajnuna u s-sosten ta' Gvern Laburista ġdid. L-appell tad-deputat mexxej għall-poplu Malti u Awċi kien wieħed. Ovvjament l-appell tiegħi hu jiena nemmen li l-Partit Laburista għandu ir-riċetta biex dal-pajjiż ikompli miexi fid-direzzjoni tajba fuq ħafna aspetti li kellna u għatanna tajbin bħala pajjiż importanti nenfasizzaw. F'daw id-9 snin sar ħafna ġid f'dal-pajjiż. U konna kapaċi nilqgħu ċertu sfidi għax sar dak il-ġid qed nibnu fuqu u l-manifest elettorali qed jara li jkompli jibni fuqu.